Fil-Ministeru għat-Turiżmu ġiet organizzata l-ewwel laqgħa minn sensiela bejn rappreżentanti tal-ħaddiema tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru u l-Kumitat inkarigat mill-Gvern biex imexxi taħdidiet mal-ħaddiema dwar it-triq il quddiem għall-Air Malta. Fi stqarrija tal-Ministeru tat-Turiżmu intqal li lan ta' dawn il-laqgħat huwa li jiġi diskuss il-mudell li fuqu se titwettaq il-bidla pożittiva fid-direzzjoni tal-Linja Nazzjonali, dan lejn sitwazzjoni aħjar u iktar professjonali. Il-messaġġ li qed jitwassal huwa li l-Gvern jemmen bi sħiħ li l-Air Malta għandha potenzjal kbir li tissaħħaħ u toffri opportunitajiet ġodda għal pajjiżna. Il-Kumitat huwa mmexxi miċ-Chairperson tal-Air Malta Marija Mikallef u l-President Emeritu George Abela bħala co-chairperson u jinkludi uffiċjali oħra mill-kumpanija u mill-Ministeru. F'kummenti fil-bidu tal-laqgħa il-Ministru Edward Zammit Lewis saħaq fuq l-importanza ta' dawn il-laqgħat u esprima konvinzjoni li l-partijiet kollha ser jidħlu għalihom bi spiritu pożittiv. Dan biex fi żmien raġonevoli jkunu kjarifikati diversi temi b'rabta mal-ftehim eventwali ma' sieħeb strateġiku għall-Linja Nazzjonali tal-Ajru li jassigura post aktar sinifikanti għall-Air Malta fl-industrija dinjija. Il-Ministru Zammit Lewis enfasizza li deċiżjonijiet favur kumpanija aktar kompetittiva se jkunu bbażati fuq diskussjonijiet ma' rappreżentanti tal-ħaddiema fosthom dwar il-ftehimiet kollettivi fejn il-Gvern qed jaħdem biex jiggarantixxi xogħol u kundizzjonijiet xierqa għal ħaddiema kollha. Iċ-Chairperson tal-Air Malta Marija Mikallef qalet li l-irwol tal-kumpanija mhuwiex biss bħala linja tal-ajru, iżda wkoll bħala qas strateġiku għat-turiżmu tal-pajjiż li huwa pilastru ewlieni tal-ekonomija.